Il-Qorti ċaħdet talba oħra l-ħelsien mill-arrest ta' Jorgen Fenech. Fl-għoti tad-deċiżjoni tiegħu l-Imħallef Giovanni Grixti qal li l-biża li Fenech jaħrab mill-pajjiż hija reali u ma tistax tiġi injorata. Matul il-jum spikkaw attakki fuq l-integrità tal-Imħallef Giovanni Grixti li kellu jagħti d-deċiżjoni tiegħu dwar il-ħelsien mill-arrest. L-attakk kien immuntat minn Manuel Delia, Simon Buzuttil u Jason Azzopardi. B'tal-aħħar, illi tal-sitlu kamra lussuża fl-Iżrael mill-grupp ta' Yorgen Fenech, beda jsemmi rabtiet li kellu ħadd ieħor meta Fenech. L-erba Yorgen Fenech tpoġġa taħt kap ta' akkuża li jfisser illi se jkun qed jgħaddi ġuri fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. L-Prosekuzzjoni qed titlob għal sentenza tomur il-ħabs fuq l-allegat involviment tiegħu fl-assassinju ta' Caruana Galizia. Il-prosekuzzjoni qed titlob ukoll sentenza ta' bejn 20 u 30 sena ħabs għall-akkużi li se tixlih bihom b'rabta mas-soċjazzjoni kriminali. B'dan l-iżvilupp ingħalqet il-kumpilazzjoni ta' evidenza kontra Fenech iżda skont il-liġi il-kumpilazzjoni tista' terġa' tiftaħ jekk tiġi preżentata evidenza ġdida. L-erba wkoll xed id-Deputat Avukat Ġenerali Filip Ganja Farrugia li xed li minn fuq id-dark web Yorgen Fenech xtara grenades magħrufa bħala bombi tal-idejn, machine guns li jisperaw il-velenu, pistoli u ma' 8 mitballa fost oħrajn. Fil-qorti intqal li s-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia xtara l-armi kollha sena wara l-mewt ta' Caruana Galizia. Dr. Galia Farrugia xed li Fenech ħallas għal dawn l-armi bil-Bitcoin. Intqal li mal-pistoli xtara silencers u anki issemmit email li turi illi Fenech kien assigurat li l-20 gramma ta' kimika tossika illi ordna kienet telqet minn fejn ordna biex tasal anti x-xerrej